Fawla 22 kompli tixxida ta' Keith Schembri fil-ġuri ta' Jurgen Fenech, suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Schembri xed li Fenech kien taħxifem li kien involut fil-qtil tal-ġurnalista, għalli Fenech ma qallux dan direttament iżda beda jdur magħha u taħxifem li kien involut fil-qtil. Schembri qal li dak il-ħin ifriża għannaq lil Fenech u ma tkellem ma' ħadd dwar dak li kien qallu, għalli żbalja li ma marxant il-Prim Ministru ta' dak iż-żmien biex jgħidu li kien se jirriżenja. Għalli nfaqgħu jibku tenna li fl-opinjoni tiegħu Fenech ma kienx waħdu, sostna li meta qallu dan id-diskors Fenech x'aktar x'kien taħt l-effett ta' droga. Aktar tard il-prosekutur Godwin Cini staqsa li Schembri dwar il-komunikazzjoni li kellu ma' Fenech qabel l-arrest. Ikkwota li l-nnifsu jgħid li l-Fenech fismi u fisem il-Prim Ministru titbijeċ mill-pajjiż għax titfa' l-attenzjoni fuq hekk. Għalli l-pulizija li kellu istruzzjonijiet biex jagħmel dak kollu possibbli ħalli Fenech ma jaħrabx minn Malta. Il-qorti ntwerrit ukoll screenshot ta' messaġġ li Fenech bat li Schembri lejliet l-arrest. Tħallunix waħdi, għatuni is-support. Għalli fem li Fenech kien qed jitlob lajnuna minn għandu minn il-Prim Ministru. F'messaġġ ieħor Fenech staqsa li Schembri jekk kien xaħjar li jitlaq. Schembri qal li dejjem insista miegħu biex jibqa' Malta u jiġġieled biex inaddaf ismu. L-ex Chief of Staff ġie mistoqsi wkoll dwar il-programma lill-intermedjarju Melvin Tewma. Schembri sostna li ma kienx involut fid-diskussjonijiet dwarha u li ra darba fuq l-iskrivanija tal-assistent personali ta' Joseph Muscat. Minnhom Schembri qal li kien għalih Tewma ma kienx jingħata l-proklama minħabba l-flus u l-proprjetà li kellu. Il-prosekuzzjoni staqsiet ukoll dwar ittra li nstambet fuq skrivanija ta' Fenech miktuba firmata minn Tewma. L-ittra kienet tgħid li Fenech u Schembri kienu se jħilsu minnu u rrid li jħalli l-evidenza warajh. Schembri ċaħaddan kollu qal li ma jafx għala l-akkużat kellu d-dokument. Intwerew ukoll filmati ta' tfittxija fl-uffiċċju ta' Schembri f'Kastilja u qal li ma ġewx elevati l-laptops u computer għax qal li hu Muscat qatt ma kienu jużawhom. Ta' wkoll rendikont dettaljat tal-jum li fih ġie arrestat u qal li sal-lum ma jafsar minnu l-mobile tiegħu. Għal li jista' jagħti il-każ li ħadu ħaddiem li kien qed jagħmillu xi xogħol fid-dar. Xed ukoll il-mobiles li deru fir-ritratti li ħadu l-pulizija waqt it-tfittxija x'aktarx li kienu ta' ġenituri tiegħu. Aktar kmieni komplew jinstemaw recordings bej Fenech u Tewma fejn ċaħat li tali l-Fenech informazzjoni dwar l-investigazzjoni. Schembri qal li iżda waqt il-laqat f'Kastilja dwar l-omiċidju kien jiddefendi lil Fenech għax fi kliemu l-allegazzjoni dwar l-involviment tiegħu ma kienx tagħmel sens.